Il-paċi ma'kom. Għaw fostna eżistijaj il-membri tal-qdiet soċjali li għanna fil-parroċċja tagħna jew rappreżentanza tagħhom. U nixtieq nieħdu din il-mument fejn bħala komunità nisranija qed ninġabru nitolbu nħejju ruħna għall-festa. Fl-istess ħin illum fil-preżenza anka ta' dawn ħutna li qed jagħtu kontribut fil-belt għażiża tagħna. Jew kif sejħilha awtur reċenti li jisla sejħilha il-belt ta' qalbi u ktieb li nkiteb dal-aħħar fejn jitratta l-istorja tal-isla minn perspettiva ta' nies li jgħixu fi żmien il-gwerra. Nixtieq li f'dan il-kuntest ta' dak li qed nagħmlu llum għal darb'oħra nħallu l-Madonna bħala tkun ikona ġbija għalina mudell bħala knisja f'mumenti ta' bidla. Aħna qegħdin ngħixu fi żminijiet ta' bidliet soċjali. Llum x'għad inħallu l-Marija anke tiggwidana u naraw kif nistgħu bħala komunità nisranija xi tkun ir-relazzjoni tagħna anke ma' qdiet ċivili fih dan is-soċjetà ispirati minn Omna Marija fi żminijiet tagħna llum u fil-belt tagħna. L-ewwel ħaġa sistijaj il-persuna ta' Marija, mu speċjali fil-kuntest ta' twelid ta' Ġesu, turina l-impenn li Marija kellha fis-soċjetà mod sempliċi ħafna. Meta il-Madonna issottometet ruħha għaċ-ċensiment li sar fi żmien Ġesu. Hemmhekk naraw il-Marija fis-skiet u s-sempliċità turina l-persuna tagħha mhux biss bniedma ta' Alla kif rajniha fil-bidu tan-novena meta kontemplajna tħabbira li kellha, imma narawha anke mara li tgħix f'soċjetà żagħżugħa li hija parti minn dik is-soċjetà u li tieħu sehem f'dak li s-soċjetà ta' żmienha mill-aspett ċivili talbet. Il-Madonna eżistijaj mexitx fi stat u f'pajjiż nisrani. Però imxiet il-mixja tagħha f'dak il-kuntest, f'dak l-ambjent. Aħna din is-sena qegħdin niċċelebraw fost affarijiet oħrajn fil-Knisja l-anniversarju tal-Konċilju Vatikan it-Tieni. Waħda mill-affarijiet li l-Konċilju Vatikan it-Tieni urina f'dokument importanti ħafna, Gaudium et Spes, li jitratta dwar il-Knisja fid-dinja tal-lum, jgħidilna distinzjoni ċara li għandha tkun hemm bejn il-Knisja bħala komunità nisranija u s-soċjetà u l-Istat li għandhom żewġ għanijiet differenti. Waqt li l-Istat l-għan tiegħu allura anke l-qdiet soċjali fih dan belt. L-għan tagħhom għandhom ikun il-ġid komuni mhux il-ġid tiegħi u tiegħek nagħmlu f'daqqa, le. Il-ġid komuni huma il-kundizzjonijiet f'belt, f'raħal, f'pajjiż illi jgħinuna nikbru bħala bnedmin. Dak hu l-għan tal-Istat, dak hu l-għan huwa l-irwol tagħkom eżistijaj f'din il-belt. Ir-rwol tal-komunità nisranija u li tgħix il-Vanġelu, ir-rwol tal-Knisja li tgħix il-Vanġelu. Mela għandna distinzjoni, però id-distinzjoni ma tfissirx li m'għandux ikollna kollaborazzjoni bejnietna. U propju u hawnhekk li nixtieq nippreżenta 8 aspetti ispirati minn Marija. Kif nistgħu komunità nisranija u għaqdiet soċjali ispirati mill-Madonna, mill-bambina tagħna, kif nistgħu ngħixu flimkien f'soċjetà li mhux kulħadd jemmen. Il-pedament ta' dan għandu jkun dak li Ġwanni Pawlu Tieni jaraf ħafna, id-dinjità tal-bniedem, ta' kull bniedem. Irrespettivament jemminx jew le. Din enfasizzajta diversi drabi fin-novena, anke meta tilkom darba darbtejn illum it-tielet darba, kif Marija kienet miftuħa għal min jemmen u għal min ma jemminx, għal min hu f'mixja ta' fidi għal min għadu tiskoprija, bħalma kienu slat immaġi li dawn ma kienux lut, kienu għadhom qed jiskopru, bħalma kienu Rajja, Anna u Xmu. Aħna eżistijaj għaqdiet ċivili u r-realtà tal-Knisja, jekk nemmnu tnejn li aħna fid-dinja tal-bniedem nistgħu naħdmu ħafna flimkien. Ħafna. Anka f'din il-belt għażiża tagħna. L-ewwel ħaġa nixtieq nipproponi din. Marija kienet Omm. Il-maternità
nassoċjaw immedjatament aħna mal-ħajja. U għandna bżonn eżistijej knisja u soċjetà ċivili, anka fil-belt tagħna. Nistaqsu lil nfusna x'nistgħu nagħmlu flimkien sabiex nippromovu il-valur tal-ħajja fil-belt tagħna. Nippromovu il-valur tal-ħajja fis-soċjetà tagħna hawnhekk fl-Isla. Għaliex eżistijej il-valur tal-ħajja bil-mod qed jitnaqqar. Waħda mill-affarijiet li hemm bżonn nippromovu b'qawwa kbira qabel ma jkun tard, ir-rispett lejn il-ħajja li tibda mill-konċepiment, ħaġa li llum hija medda bl-abort. Aħna sissa f'pajjiżna għandna qbil kważi unanimu għall-inqas fit-tmexxija fuq oqsma differenti li aħna kontra l-abort. Però eżisti daqshekk m'għandniex inserħu moħħna għaliex iż-żminijiet jinbidlu u n-nies jaħsbuha differenti. In-nies jibdlu l-opinjoni tagħhom anke fit-tmexxija. Irridu nibnu kultura favur il-ħajja eżistijej. U hawnhekk tajjeb tistaqsu is-soċjetà ċivili u l-komunità nisranija f'dil-belt x'qegħdin nagħmlu biex nibnu kultura favur il-ħajja li Marija tispirana liha. Marija hija u tfakkarna fil-ħajja. It-tieni ħaġa sistijej, illi Marija għaddit minna, Marija għaddit minn esperjenza meta marret biex twellet il-Ġesu mill-esperjenza tal-homeless li tispiċċa bla dar. Hija realtà soċjali li kemm il-Knisja u s-soċjetà ċivili nistgħu naħdmu ħafna flimkien fuqha. Din hija waħda mill-iktar realtajiet moħbija, il-homeless huma faceless. Ma jidhrux wiċċhom. Jiena kelli ċ-ċans sistijaj li naħdem ma' diversi homeless hawn Malta. Ma nemnux aħna li għandna nies jgħixu barra triq, huma l-iktar l-inqas li nitkellmu dwarhom, però għandna dil kategorija ta' nies. U dawn eżistijaj l-esperjenza tiegħi turini li daw titfittixhom int. It's amazing fejn issibhom ċerti nies jorqdu barra triq. Ma nafx kemm hija qawwija din ir-realtà jew le fil-belt tagħna fl-Isla. Però magħhom nistgħu ndaħlu wkoll nies li l-standard of living fid-dar tagħhom mhuwiex abitabbli, mhuwiex denju ta' familja fi żminijietna. U aħna rridu nistaqsu lil nfusna, Knisja u soċjetà ċivili, l-qdiet ċivili, x'qegħdin nagħmlu anke favur dawn ħutna. Omna Marija ġiet mument meta ma kellix fejn twellet il-Ġesu. Jista' jkun li ħajkonna nies li m'għandhomx fejn jgħixu, jew fejn jgħixu mhux adekwat biżżejjed. Jista' jkun li dawn nafu bihom. Faċilment ngħidu mhux it-tort tagħhom għax mhumiex biżla ma jaħdmux biżżejjed, mhux it-tort tagħhom għaliex il-flus jonfquhom fil-kapriċċi, faċli ħafna tgħid hekk eżistijaj. Jiraġuna hekk minn ma jridx ixammar il-kmiem u jagħmel xi ħaġa hu. San Ġusepp ma' Marija tħabat biex Marija issib post fejn twellet. Aħna rridu nakkumpanjaw il dawn ħutna u rridu nitħabtu, anke jekk huma kapriċċjużi eżistijaj. Alla ma jitlaqniex għax aħna kapriċċjużi bid-dnub tagħna. Dawn huma l-isfidi li rridu naffrontaw fuq l-eżempju ta' Marija, Knisja u soċjetà flimkien. It-telet ħaġa li nipproponi Marija eżistijaj fuq dan l-aspett illum. Meta weldet il-Ġesu il-Madonna poġġitu f'maxtura. Meta Marija vjaġġat diversi momenti, nassumu li vjaġġat fuq ħmar. It-tradizzjoni fil-prasepju tpoġġilna baqra u ħmara ma' Marija u Ġuseppi u Ġesu biex ġej. Il-bżonn eżistijej illi aħna nħarsu flimkien Knisja u soċjetà l-ambjent. Anka mill-aspett prattiku, anka fil-belt tagħna. Hija ħaġa spiritwali li nżommu l-indafa fit-toroq tagħna. Hija ħaġa spiritwali u soċjali li naraw li ma jkunniex annimali abbandonati. Hija ħaġa nisranija u etika soċjali li naraw li ma jkunniex taħżiż mal-ħitan tagħna. Hija ħaġa soċjali, etika, moralment tajba, nisranija li naraw eżistijej illi anka l-ambjent tagħna
iġib ċerta żbuħija li anka tatratta l-oħrajn f'dak li huwa turiżmu. Aħna l-insara għandna dan l-impenn li nħarsu l-ambjent b'mod sħiħ. U din mhux xi ħaġa biss li għandha tagħmilha min jemmen f'dan fil-Knisja jew responsabilità tas-soċjetà ċivili. Marija kellha relazzjoni anke ma' dan l-ambjent eżistijej li fih weldet il-Ġesu. Il-ħarsin tal-ambjent għalina jista' jkun ukoll mezz li fih aħna nevanġelizzaw. Fejn Knisja u soċjetà ċivili nistgħu niġu flimkien fuq dan l-aspett. U rridu nistaqsu x'qed nagħmlu flimkien eżistijej. It-tama li maħniex qegħdin flimkien biss fil-Qudiesa. Irridu nkunu flimkien hemm barra. U x'qegħdin nagħmlu flimkien għal ħarsien tal-ambjent tal-belt tagħna. Ir-raba aspett li nixtieq nipproponi l-Marija mudell eżistijej. Marija kien hemm mument fil-mixja tagħha fej spiċċat refuġjata. Spiċċat fl-Eġittu meta jridu joqtlu lil Ġesu u kellha titlaq. L-ixju ta' refuġjati eżistijej, innum il-ġurnata għajmet ħafna diskors. Aħna bħala nsara, bħala nies li għandna l-Marija bħala mudell tagħna, ma jistax ma tkunx tema li aħna nirriflettu fuqha anke f'din in-novena. Marija ma' Ġesu Ġuseppi kienu familja refuġjata. Marija kienet immexxija mill-anġlu biex għexet il-ħajja tagħha ta' refuġjata. L-anġlu għettilkom diversi drabi fin-novena li jista' jkun simbolu qawwi għall-Knisja llum. Kif aħna bħala komunità nisranija u soċjetà ċivili nistgħu nkunu l-anġlu għal dawn ħutna, kif ħan akkumpanjaw din il-mixja. ċertament il-pajjiż għandu responsabiltajiet tiegħu, eċetera, eċetera, eċetera. U rridu naraw aħna eżistijej, però x'nistgħu nagħmlu? Jekk ma aħna lesti nagħmlu xejn bidejna, għall-inqas jew naraw x'qed nagħmlu bil-sinna. X'qegħdin nagħmlu bil-post tagħna fuq Facebook, x'qegħdin nagħmlu bl-artikli tagħna fuq il-gazzetti, bl-interventi tagħna fuq il-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. Jekk għall-inqas ma rridu nagħmlu xejn, naraw li ma niżrawx elementi ta' razziżmu. Tal-biki kienu eżistijaj ċertu Facebook post li stajt nara bħal ħafna oħrajn li kellna dal-aħħar xhur jew ġimgħat fil-pajjiż tagħna. Kif jista' jkunu aħna niċċelebraw il-festa tal-Bambina 8 ta' Settembru u ma nirrealizzawx li Marija kienet refuġjata u aħna dan ma jfisser xejn għalina. Kif nistgħu llejla ma nistaqsux Knisja u soċjetà ċivili aħna fil-lokalità tagħna dan kif jista' jolqotna. Jekk ikonna persuna refuġjata li qed tgħixaw jew qed taħdem hawn. Hija ħasra eżistijej li ċerti refuġjati f'pajjiżna imħaddmin xi drabi minn għaqdiet soċjali, xi drabi anke minn għaqdiet ċivili u ta' Knisja, illi dawn għatuhom jagħmlu dak li aħna ma rridux nagħmlu biħlas vera miżeru. Hija ħasra. Hemmhekk irridu nistaqsu fejn huma l-valuri nsara tagħna f'dawn l-attitudnijiet. Jien ma nafx dil-belt tagħna hawnhekk kemm hi melquta minn dir-realtà. Però hekk hija, anke hawn persuna waħda biss, Marija waħedha kienet, u l-anġlu dera l-mara raġel u tifel wieħed. Anke hawn persuna waħda fil-belt tagħna eżistijej. Soċjetà u Knisja kif qegħdin nittrattaw ma' dawn ħutna. Bl-isfidi kollha li hemm. ċertament mhix ħaġa faċli fuq diversi livelli, però għedtilkom qed ngħixu żminijiet ta' bidla u l-fidi tagħna jew ħadd tagħti sens f'daw il-bidliet jew nkella nistgħu nitfnuha. Il-ħames aspett li nixtieq nipproponi eżistijej il-Marija f'din l-għaqda ta' kollaborazzjoni bejn Knisja u soċjetà ċivili. Il-Madonna rabbit il-Ġesu u edukatu. Kif nistgħu naħdmu aktar fl-imkien eżistijej fl-edukazzjoni mo speċjali ta' tfal. Ma nafx intom xkonxi f'Malta, u allura nimmaġina li anke bi proporzjon anke fil-belt tagħna, għandna numru dejjem jiżdied ta' ġuventuru tfajliet li joħorġu mill-Form 5 ma jafux jiktbu u jaqraw. Il-problema tal-illetteraliżmu qed tiżdied. Jekk aħna mhux se nieħdu ħsieb Knisja u soċjetà ċivili flimkien,
anka fil-belt tagħna naraw ftit x'qed jiġri bl-edukazzjoni ta' wliedna. Anka fuq dan il-livell ta' studju. Irridu naraw kif nollu l-livell edukattiv ta' tfal eżistijej, għax hemm il-futur tagħhom fin-nofs. Hemm il-futur tal-pajjiż u hemm il-futur anke tal-komunità nisranija. Il-festa eżistijej ma tix taqtana minn daw ir-realtajiet, tittiftaħna aktar. Il-mixja ta' fidi tittiftaħna anke għal dan l-impenn soċjali ta' edukazzjoni. U kif nistgħu naħdmu bejnietna hija valur sew jekk nemmnu sew jekk ma nemmnux. Din nistgħu nikkollaboraw, il-Knisja għandha tant qaddisin, fundaturi reliġjużi li taw ħajjithom għall-edukazzjoni ta' tfal. U din hija xi ħaġa li ma nistgħux inħallu għaddejja. Irdu naħsbu bis-serjetà għax il-futur qed insawru issa. Is-sitt aspett eżistijej li xtaqt nipproponi. Marija kienet żagħżugħa. Nafu li l-missjoni tagħha bdieta ta' tfajla żagħżugħa. Tfajla żagħżugħa li Alla ta' viżjoni biex tgħix. U rridu naraw eżistijej wkoll kif il-komunità ċivili u reliġjuża fil-parroċċja tagħna naħdmu b'impenn flimkien favur iż-żgħażagħ. U dan eżistijej huwa impenn kemm tal-Knisja immanka tas-soċjetà ċivili. Meta għandna realtà ta' żgħażagħ li ma jemmnux f'Ġesù, u allura li forsi l-Knisja huwa ftit iktar diffiċli għaliha biex tilqahom, biex tilħaq lilhom, x'qed tagħmel is-soċjetà ċivili biex tilħaq il dawn iż-żgħażagħ hawnhekk fil-lokalità, biex nedukaw b'valuri awtentikament umani, b'valuri li jgħinuhom bħala bnedmin jekk ma rridux ikunu nsara. Aħna nħobbu l-bniedem mhux għax hu nisrani, għax hu bniedem. Però noqogħdu attenti eżisti. Faċilment li l-ġenerazzjoni żagħżugħa qed taħrab kemm minn idejn il-Knisja u anke minn idejn is-soċjetà ċivili. U rridu nifqu nirriflettu. Marija żagħżugħa trid tispirana fit-tfittxija għal dawn iż-żgħażagħ. U ż-żgħażagħ eżistijej ma tantx iridu prietki. Però pruvaw impenjawhom fi proġetti kemm il-komunità tal-Knisja u anke s-soċjetà ċivili. Ivvintaw proġetti u nvolvu żgħażagħ fihom u jiġu. Ħafna miż-żgħażagħ jispiraw lilhom nfushom meta qed jagħmlu xi ħaġa tal-idejn litteralment. Ippruvaw iħolmu, saqsu lilhom kifkom u x'fatta nistgħu nagħmlu dan. Però għandna bżonn eżistijej. Ma nħallux iż-żgħażagħ jaħarbu minn taħt idejna, mhux biex inżommuhom taħt idejna, biex nakkumpanjawhom fil-mixja umana u spiritwali tagħha. U m'għandniex għalfejn nippikaw bejn is-soċjetà ċivili u l-Knisja fil-pastorali maż-żgħażagħ. Is-seba' aspett li nixtaq nipproponi l-Marija f'dil kollaborazzjoni bejn soċjetà u Knisja fil-parroċċja tagħna. Il-Madonna fuq il-Kalvarju ma kienx biss preżenti ma' Ġesù, ma' Ġwanni Marija ta' Magdala, kienet preżenti ma' żewġ kriminali. Ku kelli nistaqsikom l-insara fl-isla u intom tal-qadi ċivili. Għandkom lista tal-priġunieri Singlejani? Meta kien l-aħħar darba li mortu tarawhom? Mhux ta' darba ta'. Kif qegħdin takkumpanjaw dan il-mument daqshekk kiebes għalihom u għall-familjari tagħhom? Ħafna drabi realtà li min għandu xi ħadd il-ħabs mhux se jiġi jgħidlek għax hija realtà ta' mistħija. Però qegħdin infittxu aħna llum possibbli ħafna li titlob l-awtoritajiet jagħtuk jiena nkun hemm u naf li tista' tagħmilha. Imma kif qegħdin naħdmu flimkien? Jekk għandek missier li huwa l-ħabs, tafu xi tbatija soċjali ġib għal martu għall uliedu fuq livell finanzjarju, fuq livell ta' integrazzjoni fis-soċjetà. Dawn mhumiex biss responsabilitajiet tal-Knisja, imma anke s-soċjetà ċivili. Kif qegħdin nieħdu ħsieb il-priġunier li qed hemm, il-familja li qiegħda hawn u l-integrazzjoni wara li priġunier li jidħol li joħroġ minn ħabs. Is-soċjetà tagħna ċivili u l-komunità nisranija fejn qegħdin fuq dawn l-affarijiet. Nkunu devoti tal-Madonna imma aljenati minn dawn l-affarijiet eżistijej. Irdu nagħmlu question mark kbira fejn aħna fil-verità. It-tmien aspett eżistijej
nixtieq niproponi Marija bħala mudell ta' kollaborazzjoni hija fejn jidħol l-oqsma tar-Romol. Għax il-Madonna kienet armla. Il-Madonna kienet armla. Ir-Romol fil-bidu tal-Knisja kienu raġuni għaliex fil-Knisja twafqu id-diakni. 7 irġiel mimlijin bl-Ispirtu Santu bil-erf sabiex jistgħu jaqdu materjalment lir-Romol. Aħna eżistijej dil-kategorija ta' parroċjani jew anke ma jiġux il-Knisja ta' Senglejani. Aħna kif qegħdin nilħquhom? Ir-Romol għandhom l-isfidi tagħhom tafux. Inkun onest, ma tantx kienu jaqgħu ħafna fil-kategorija ta' moħħi. Però dal-aħħar ċivejtu bidjenza ġdida mill-provinċjal tagħna u bagħtni naħdem fil-parroċċja ta' San Ġwan. U fit-talbiet tal-komunità tlabt tal-miżewġin, għas-separati, għad-divorzjati, għas-single mothers, single fathers. U wara l-qudiex ġiet waħda mara kważi bidmuħ fajnejja, għad li fader, għalina ma tlabx. Tila skużani ta' min intom? Għad li r-Romol, għad li kważi qatt ma jitolbu għalina fil-Knisja. Tila jina wieħed minn dawk tal ma nitlobx għalikom, il-meja kulpa fuq qiegħda wkoll. U din mara ġabit ninseżisti. U jina nitlob għal-njum tal-lum fil-novena, stajt nara anke l-Marija bħala armla. U aħna eżistijej kemm il-komunità nisranija li r-Romol kienu tant tal-qalb il-Knisja, però anke fis-soċjetà ċivili. Mara armla jew raġel armel, ma speċjali li jgħażel li ma jerġax jiżżewweġ jibqa' waħdu, hemm ħafna sfidi eżistijej. Fuq diversi livelli. L-sfidi tal-loneliness. Nistgħu nagħmlu xi ħaġa li dawn ħudna nġibuhom flimkien u nkunu magħhom. L-isfida ta' min hu armel li jgħix ma' xi ħadd ieħor u ma jiżżewweġ għax jitlef il-pensjoni. F'ċerta età. Jew benefiċċji soċjali. Li għal minu nisrani dik hija sfida. U l-komunità nisranija kif qed takkumpanja lil dawn. Ir-Romol eżisti għandhom l-isfidi tagħhom. U Marija bħala armla, aħna bħala nies nippruvaw nimitaw il-Madonna fil-parroċċja tagħna. Titanka tiftaħna għal di realtà fejn Knisja u Stat nistgħu naħdmu flimkien hawnhekk. Nixtieq nagħlaq daw kienu 8 punti nistgħu noħduhom mill-ħajja ta' Marija. Però llum nixtieq insemmi punti ieħor żejjed għax dil-ġimgħa dejjem 8 tinsemmu għall-bambina tagħna. Nixtieq nagħmel riflessjoni qasira f'dan l-isfond ta' komunità nisranija u għadda ċivili fuq l-istatwa tal-bambina fiha nfisha. Primarjament hija statwa ġbija reliġjuża. Però meta nħarsu lejn ġbija żgħiża tal-bambina, fiha ma nilmħux biss eżistijej l-aspett ta' fidi tagħna. Il-mod kif hija imżejna mdeba nistgħu naqblu ma naqblux. Però żgur li tfakkarna fil-kontribut ta' tant Senglejani li jisimhom għalkemm mhuwiex fuq l-irħam tal-Knisja u l-irħam u l-ġebel tas-soċjetà mbarra tal-belt tagħna, isimhom huwa mnaqqax hemm mingħajr ma jidher. Iġbija tal-istatwa tal-Madonna hija punt ta' għaqd eżistijej bejn il-komunità nisranija fl-Isla u l-komunità soċjali, il-komunità ċivili fl-Isla. Meta aħna fit-8 ta' Settembru se nagħmlu purċissjoni, pellegrinaġġ, manifestazzjoni esterna jdula li trid biex biha żgħiża tal-bambina tagħna, u waqt li profondament hija mixja ta' fidi spiritwali, però profondament hija wkoll tifkira tal-ħidma soċjali kollha li nsibu s-Senglejani li jagħmlu li kontribwew anke fit-tisbieħ ta' din l-istatwa. Aħna din l-istatwa mhux se nżommu hawn, se noħorġuha barra. U għall-punt fejn min jemmen u ma jemmenx se jiltaqa'. U din tkun mixja li nagħmlu flimkien mhux biss fit-8 ta' Settembru, imma matul is-sena kollha. Jalla eżistijej, Marija tispirana kif bħala komunità nisranija u bħala soċjetà ċivili nistgħu naħdmu flimkien favur il-bniedem għal ġid tal-bniedem, għaliex kif kien jgħid Sant Irenew fil-Bju tal-Knisja,
il-bniedem li jgħix il-ħajja tiegħu fl-aspetti kollha tagħha huwa l-glorja ta' Alla fuq din l-art. U jekk nagħmlu dan, il-mulejat naslim.